L-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali l-AKL għedet oġġezzjona l-applikazzjoni ta' skavar għal proġett propost mill-Grupp DB fuq is-sit fejn kien hemm l-ITS. Permezz ta' stqarrija l-AKL qalet li huwa tajjeb li l-iżviluppatur jissottometti l-proġett tiegħu, iżda bl-istess mod li r-rwol tal-awtorità tal-ippjanar għandu jkun li tara li tali proġett ikun skont il-pjani lokali kif ukoll li jħares l-aspett ambjentali. U għalhekk l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali talbet ukoll l-Awtorità tal-Ippjanar sabiex tikkunsidra li fuq il-bord ta' dan il-proġett it-tliet kunsill lokali ta' Swieqi, Pembroke u San Ġiljan ikollhom rappreżentanza kull wieħed kif inhuwa xieraq. L-AKL qalet li ż-żona li hija magħżula għal dan il-żvilupp hija miżawda diġà b'għadd ta' karozzi u makkinarju ieħor ta' kostruzzjoni, magħhom ukoll għadd ta' vetturi privati li ħafna drabi jagħmluha impossibbli li wieħed jaċċessa l-post bla ma jagħmel ħin twil ta' stennija fit-traffiku. L-istess assoċjazzjoni qalet li ma kienx hemm spjegazzjoni tajba ta' dan il-pjan dwar xi fisser, kif se jiġi attwat u x'inhi l-viżjoni l quddiem. L-AKL insistiet li hemm bżonn li jkun hemm master plan għal Paġeville li jieħu ħsieb b'serjetà l-infrastruttura. Jikollox jibqa' għaddej bla master plan dan ikun is-suwiċidju għar-resident u n-nies li jiffrekwentaw din iż-żona turistika. Fost l-oħrajn l-AKL qalet li toġġezzjona għal bosta punti fosthom li l-proġett li se jsir fuq is-sit li qabel kien magħruf bħala l-iskola tal-ITS kien se jkun ferm akbar mill-binja eżistenti tal-istess istitut. Li l-istess proġett se jiġġenera żieda konsiderevoli ta' traffiku mhux biss waqt il-perjodu ta' żvilupp imma anki meta dan jitlesta. Li l-istess żieda fit-traffiku ser ikollha impatt negattiv fuq il-livell ta' tniġġis fl-arja li minnha se jbagħtu r-residenti taż-żona. Li traffiku ġenerat se jkun ta' dannu kbir għan-negozji fiż-żona kif ukoll se jkollu impatt negattiv ħafna fuq ir-residenti tal-lokalitajiet immedjati u viċin. F'din is-sitwazzjoni l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali qalet li ma jagħmel sens li tagħti permessi b'mod individwali bla ma jaraw l-impatt li ħafna permessi bħal dawn se jkollhom fuq lokalitajiet rispettivi. F'dan il-każ Pembroke, San Ġiljan u Swieqi.